situazzjoni kemm konfusjoni imma tort mu taħat bek mu ħanaslu qatt kont ħadtu il-messaġġ u tlift kull kuraġġ jekk trid tanna u tbuż lesti xi kemm xa flus il-bqija min kajfa salam Pilatu aħna fin-nofs niżefnu mbagħtu impossibbli biex ħaġa ssir f'wiedna jaqlawna x'kollox bi kbir min kajfa salam Pilatu fuq ix-xejn ikkustinjaw nagħtu f'dal-pajjiż dejjem sejrin hekk wasal iż-żmien ngħidu issa daqshekk m'hemmx ħafna xi nżid ngħid kelma ta' ġid ħalli tkun taf fejn int ma tgħidx qatt ma tkellimt u x'inhu l-kulur m'għandekx wisq fejn tmur sakemm ma tafx xi qaddies trid tkun tal-qalb antis il-bqija min kajfa salam Pilatu aħna fin-nofs niżefnu mbagħtu impossibbli biex ħaġa ssir f'wiedna jaqlawna x'kollox bi kbir min kajfa salam Pilatu fuq ix-xejn ikkustinjaw nagħtu f'dal-pajjiż dejjem sejrin hekk wasal iż-żmien ngħidu issa daqshekk kulħadd bla responsabilità jew jaf xi tfisser l-umiltà qisu ħadd qatt ma sema b'dat gerfix skandlu għassibna ftit ħarbix ħadd ma kien jaf fejn l-ħasin bew jew fejn il-flus kienu tpoġġew ħadd fuq din l-art qatt ma ġie fl-idejn skandlu qed ninkeddu għal xejn